8 akademiċi u riċerkaturi se jkunu qed jipparteċipaw f'simpożju li se jinżamm fl-20 ta' Ottubru fil-Mużew tal-Arkeoloġija dwar l-iżvilupp tar-raħal Malti f'diversi perjodi tal-istorja. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li bis-simpożju organizzat kull sentejn mill-organizzazzjoni Wirt iż-Żejtun wieħed ikun jista' japprezza aktar in-niġġa tal-irħul antiki kif ukoll il-valur storiku, urban u arkitettoniku. Se jingħataw ukoll informazzjoni dwar numru ta' mapep li juru l-iżvilupp tul iż-żmien għall-inħawi taż-żejtun u l-madwar. Se tkun ippreżentata wkoll riċerka dwar kif is-sors tal-ilma fi żminijiet tan-nofs influwenza l-abitazzjoni u l-agrikultura fin-naħa ta' isfel ta' Malta. Fost l-oħrajn se tkun diskussa wkoll l-influwenza tal-ħakma Ingliża fuq ir-raħal Malti u l-effett li ħalliet l-indipendenza. Wirt iż-Żejtun stiednet lil professur Brian Blue bħala l-mistieden ewlieni magħruf l-aktar għal ktieb The Story of Malta u jgħallem il-ġeografija u għadu għaddej bir-riċerka dwar pajjiżna. Is-simpożju se jkun inawgurat mill-Ministru Bonnici.